Il-kandidatawċi għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Thomas Bajada żar iċ-ċentri kummerċjali ewlenin kif ukoll il-ħwienet ta' triq ir-Repubblika fil-Belt Victoria ta' Għawdex, flimkien mal-kandidati Laburisti għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-istess lokalità. Hawn tkellmu mas-sidien u l-konsumaturi dwar l-ħtiġijiet u l-isfidi li jiltaqgħu magħhom fil-waqt li jisimgħu l-istejjer tagħhom. Bajada esprima l-importanza ta' tali żjarat fejn qal li hu kruċjali li aħna ninvolvu rwieħna direttament mal-komunità u nifhmu l-sfidi li qed tiffaċċja kuljum. Minn barra hekk Bajada żar l-żewġ soċjetajiet mużikali prestiġjużi tal-Belt, is-Soċjetà Leone u s-Soċjetà La Stella, li operaw it-Teatri Aurora u Astra rispettivament. Dawn iż-żjarat servew bħala rikonoxximent tal-kontribut kulturali sinifikanti li dawn l-entitajiet jagħtu lil Victoria u lil Għawdex in ġenerali. Hawn Bajada saħaq li l-Partit Laburista se jibqa' jkun ta' spalla lis-soċjetajiet u laqdiet volontari biex jiġi preservat u promoss il-wirt kulturali li jiddefinixxi lil pajjiżna. Is-Soċjetà Leone u s-Soċjetà La Stella esprimew l-apprezzament tagħhom għall-interess u l-appoġġ kontinu u enfasizzaw il-bżonn ta' aktar appoġġ biex il-kultura u l-arti jibqgħu jiffjorixxu wkoll fil-Gżira Awċija. Illum, flimkien mal-kandidati tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Laburista ġewwa Rabat Għawdex, żurna l-istabbilimenti u l-każini fit-Triq ir-Repubblika ġewwa Rabat Għawdex fejn hemmhekk stajna nisimgħu u nitkellmu man-nies fuq l-istorja tagħhom, fuq ir-realtajiet li huma dejjem magħhom. Għaliex jien verament nemmen f'politika illi tirrifletti r-realtajiet tan-nies, f'deċiżjonijiet illi jitkellmu dwar dak illi qed jgħaddu il-Maltejn u l-Awċejn. U aħna din hawnhekk biex nagħtu is-saħħa lill-Maltin, is-saħħa lill-Awċin. U għalhekk jiena nemmen li l-istorja tiegħek irid nagħmilha tiegħi sabiex nirrifletti dak li inti għaddej minnu. Din iż-żjara għalqet fi Pjazza Indipendenza u Pjazza San George fejn Bajada tenna l-impenn tiegħu li jkompli jaħdem għatih l-interessi tar-residenti, in-negozji u l-qadiet tal-Belt Victoria, waqt li jfittex li jġib innovazzjonijiet u soluzzjonijiet effettivi għall-isfidi tagħhom.